L-għażla s-sibt li ġej se tkun dwar x'futur ser tagħtu lil uliedkom. Kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'diskors pożittiv li wassal quddiem folla sabiħa nies li nġabru fl-MFCC ta' Qali għall-aħħar relitin Malta f'jum ta' ħadd fil-kampanja elettorali. F'messaġġ b'saħħtu l-Prim Ministru ta' kelma ta' serħan il-moħħ lill-familji kollha Maltin u Awċin li jekk jingħata fiduċja Gvern Laburista ġdid se jkompli jinvesti fihom. Saħaq fuq l-importanza tad-deċiżjoni ta' nhar is-sibt li ġej. U allura quddiem dan kollu tifhmu li dik ta' nhar is-sibt hija għażla dwarkom ukoll u għalhekk hija għażla li ma jkunx għaqli li taħslu jdejkom minnha. Hija wkoll għażla dwar x'futur se tagħtu lil uliedkom. Lidja u jien irridu għat-tfal Maltin u Awċin dak li rridu għal Ġorġja u se naħdmu kemm nifilħu għalihom. Din il-kampanja elettorali tħallna liha bħala missjoni, mhux fisem il-Partit Laburista, iżda fisem il-familji biżla Maltin. Intom il-familji li jkun hemm min hemm fil-gvern tagħtu is-sem tagħkom ta' kuljum b'mod ġust. Il-Prim Ministru qal kif il-Partit Laburista għandu verament il-pjan sabiex f'pajjiżna kulħadd miż-żgħir sal-kbir ikollu l-istess opportunitajiet. Fil-fatt, Robert Abela hawnhekk qal kif kulħadd se jgawdi mill-proposti li l-Partit Laburista ippreżenta fil-manifest elettorali tiegħu u dan għaliex il-Maltin u l-Awċin kollha jixtaqilhom li jkunu premjati. Huwa b'tal mod imbagħad li fassalna proposti li se tkunu qegħdin tgawdu minnhom. Għax jixirqilkom iva tkunu premjati ta' dak li tagħmlu. Imma fuq kollox imbagħad jixirqilkom ir-rispett ta' min qed imexxi, ta' min intom tafdaw bit-tmexxija. Aħna rridu nkunu hemm għalikom u mhux intom għalina. Blajta ta' Malta flimkien il-Prim Ministru semma bosta proposti mħabbra mill-Partit Laburista fosthom dik ta' tnaqqis fit-taxxi li se tħalli aktar flus fil-bwiet tal-ħaddiema f'pajjiżna. L-ambjent ukoll ingħata priorità assoluta mill-Partit Laburista u dan b'investiment propost ta' 700 miljun euro sabiex f'pajjiżna jiżdiedu l-ispazji miftuħa u ħodor. Ftit jiem qabel il-poplu jażel, Robert Abela f'diskors ta' viżjoni appella lil kulħadd sabiex jażel l-1000 proposta tal-Partit Laburista li kollha għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Mhux biss li kull elezzjoni tibda xejn b'xejn, imma tafdawx il-futur tagħkom f'idejn xi survey. Jekk temnu għax tafu li l-oppożizzjoni tal-lum ma tistax tmexxi l-pajjiż, tibqgħux id-dar, tħallux il-futur tagħkom f'idejhom. Għażlu l-1000 proposta li rridu nibdlu f'1000 kisba, 1000 proposta bla kundizzjonijiet ħlief waħda li trid tivvota għalihom. Fit-tmiem ta' diskors b'saħħtu ta' serħan il-moħħ li jagħti stabbilità, il-Prim Ministru mexxej Laburista għala indirizz fost l-ewforija sabiħa tan-nies. Il-vot jibqa' l-aqwa arma li għandu kull ċittadin biex jażel il-futur ta' pajjiżu. U b'dak il-vot irridu nażlu ċ-ċertezza u l-istabbilità. Mela ejja nażlu il-futur, ejja nażlu edukazzjoni aqwa, ejja nażlu aktar spazji ħodor u ambjent aħjar, ejja nażlu ħolqien ta' ġid li jinfirex fost kulħadd. Flimkien naslu, flimkien mal-pensjonanti, flimkien maż-żgħażagħ u l-istudenti, flimkien mal-negozji, flimkien mal-ħaddiema, Malta, flimkien il-futur sabiħ, il-futur